Il-ħamis filgħaxija madwar 30,000 persuna attendew għall-ftuħ tal-festival mistenni minn bosta, Summerdaze, fil-Park Nazzjonali f'Taqali. L-ewwel jum tal-avveniment intemm suċċess wara prestazzjonijiet mill-isbaħ bis-sehem ta' artisti ta' fama dinjija, fosthom Sam Smith u Becky Hill. L-edizzjoni ta' din is-sena li qed titella b'kollaborazzjoni ma' Universal Music Group, BBC Radio 1 Dance Anthems u Creamfields fetħet bwirja spettakolari mill-kantant Malti Shaun Farrugia li għalih dan il-festival serva ta' opportunità biex ikompli jesponi talenti tiegħu fid-dinja tad-divertiment. Il-qofol tal-festival kien il-kantant mir-Renju Unit Sam Smith li interpreta numru ta' diski popolari mal-Maltin u l-eluf ta' turisti li ġew apposta għal dan il-kunċert bħal Stay With Me, I'm Not The Only One u Too Good at Goodbyes. Smith inkluda dan il-festival f'pajjiżna bħala parti mill-Gloria Blackout Tour tiegħu. Aktar kmieni kantat ukoll l-artista Ingliża Becky Hill li kienet bdiet il-vjaġġ mużikali tagħha fuq The Voice f'pajjiżha. Hi interpretat numru ta' diski popolari bħal Crazy What Love Can Do u Back and Forth waqt li għalqet is-set tagħha b'That's What I Remember. Il-Ministru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika Clayton Bartolo irrimarka kif dan kien avveniment ieħor ta' suċċess li qed isaħħaħ ir-reputazzjoni ta' pajjiżna f'niċċa oħra importanti fl-industrija turistika.